Fejn jidħlu kwistjonijiet ta' tfal għandhom ikunu l-esperti li jiddeċiedu u mhux il-politiċi. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-laqgħa mal-President tar-Repubblika Luis Preka. Waqt żjara ta' korteżija mill-Kabinett, il-President Preka qalet li din il-Presidenza se tkun qed taħdem favur l-interess tat-tfal u appellat biex id-drittijiet tagħhom ikunu mħarsa. Fost l-eżempji li semma l-Prim Ministru fejn iridu jiddeċiedu l-esperti u mhux il-politiċi hemm il-kwistjoni tal-care orders. Dwar il-vot fil-Parlament fuq il-liġi tal-Unjoni Ċivili, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li f'dan l-iżvilupp storiku konvint li kollox għandu jsir fl-interess tat-tfal. Fakkar kif anke hawn se jkunu l-esperti li jiddeċiedu u dan b'referenza l-applikazzjonijiet tal-adozzjoni. Intant matul il-jum il-President tar-Repubblika kellha wkoll żjara ta' korteżija mill-Isqof ta' Għawdex Mario Grech. Waqt din il-laqgħa l-President qalet li għandu jissaħħaħ il-proċess tal-adozzjoni għalhekk proponiet reviżjoni f'dan il-proċess. Min-naħa tiegħu l-Isqof ta' Għawdex Mario Grech faħħar il-viżjoni tal-President ta' Malta li tgħin il-fqir u tħares id-drittijiet tat-tfal.